Peter, il-kelb tad-dwana. Il-kelb li għal diversi drabi rajni fuq siti differenti tal-aħbarijiet. Kien f'Novembru tal-2018 li b'mod uffiċjali u wara ġimgħa ta' taħriġ, il-kelb tar-razza Springer Spaniel ingħaqad mas-sezzjoni tal-klieb tad-dwana Maltija. F'inqas minn 3 snin ta' servizz, Peter xamu qabad 84 illegalità. Fost dawn hemm 27 każ relatat ma' flus kontanti li b'kollox jammontaw għal aktar minn 9 miljun euro ta' flus mhux iddikjarati. Huwa xam ukoll 150 kilogramma ta' tabak illegali u anke qabad id-droga fosthom kokaina u kannabis. Ftit tal-jemilu Peter ha unur mistħoqq mill-Ministeru għad-Drittijiet tal-Annimali bħala l-aqwa kelb tas-servizz bl-uniformi. Dan l-istazzjoni żar il-kenin unit tad-dwana f'Ħal Far, fejn hemmhekk iltqajna mal-uffiċjal Xavier Balzan illi spjega li dan l-unur ifisser illi waraħ hemm ukoll ħaddiem iddedikat. Il-fatt li Peter ġie nominat bħala Peter huwa fatt li bħala section. Huwa kważi kważi nieħdu flag-bearer tas-section għalina. Però mbagħad fl-istess ħin nirrifletti wkoll il-professjonalità tal-ħeddek tagħna. Il-kelb ma jtgħallimx waħdu. Il-kelb tgħallem għax għandna instructors tajbin u kienu kapaċi li l-kelb jroslu waslux biex tagħmel ir-riżultat li tagħna. Stajna naraw b'għajnejna x'taħriġ jingħataw it-tmien tikklieb tad-dwana fosthom ix-xamm tal-flus u anke id-droga. Rajna wkoll kif l-uffiċjali ta' kuljum flimkien mal-klieb imorru f'postijiet differenti bħal l-Ajruport internazzjonali sabiex jaqbdu l-illegalitajiet minn fuq il-passiġġieri. Mal-mument li l-kelb ixhom illegalità, dan ipoġġi bil-qiegħda b'sinjal lill-uffiċjali li jkun sab xi ħaġa. Bħala taħriġ il-klieb tagħna nittrenjawhom fuq flus, fuq droga u fuq tabak. Dan huwa taħriġ li jsir ngħidu għandu kuljum, continuous training. Bħala postijiet huma dak il-postijiet li normalment naħdmu bħala dwana. Tinsemmu kien semmu l-airport, il-xatt, posta, couriers, kull fejn tidħol għandek importazzjoni, containers, kull fejn tidħol importazzjoni bħala dwana, bħala klieb, immorru nagħmlu inspections aħna.